Għalkemm mhumiex fiżikament ħfief kif kienu 30 sena ilu u nnifsu għax ftit iktar batut, selezzjoni ta' players illi naqxu l-istorja tat-tim tar-Rabat Ajax xorta irnexxilhom joħolqu spettaklu f'turnament triangolari bris il-Hospice Movement. Kienet fuq inizjattiva ta' Daniel Mikallef, il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, illi l-erba' filgħaxija fil-ground tar-Rabat Ajax fl-imtarfa ġiet organizzata din l-attività. Ideja tajba kienet ideja ta' t-tifel ta' Tony Dot, kien plejer ta' Rabat ukoll, kien idu ta' Tony Dot aħna Mikallef. U xtaq peress li kien mit-missieru kellu kif mit-kif-mit ġifieri u sab il-Hospice Movement u għejnuhom ħafna u xtaq li għamel xi ħaġa għandhom ta' missieru u fl-istess ħin biex jgħin lill-movement. Il-protagonisti ta' din l-attività żgur li kienu il-plejers li naqxu il-snin glorjużi tal-Ajax ta' snin 80, 90 u fil-bidu tal-aħħar 10 snin. Tinni għax ħaġa sabi ħafna, speċjalment din li ħanamlu ġabran kaħna l-plejers bejnietna. ċaġa li kossi kull sena u kol sabiħa, hija mhux faċli, imma n-nexxiet tidher jirissa nilagħbu, nieħdu gost, dik l-importanti. It was first of all, it was a pleasure to be back again with Rabat after some years that I spent with them, and especially for some occasion like this. Hija ħaġa sabiħa u nerġgħu nintaqgħu speċjalment ikunu plejers l-antiki, nerġgħu nintaqgħu kollha flimkien. Sabiħ li tara wkoll ċertu supporters li baqgħu jsegwu r-Rabat min ta' żmieni. U naħseb għal dik li ħanamlu għal hospis hija soġġa sabiħa ħafna wkoll. Hija okkażjoni sabiħa l-fatt li wara tant żmien kont niltaqgħu u dana jawgura tajja għax il-kuntatt sfortunatament ma' żmien jintilef, għal okkażjon bħal dawn. Nerġgħu niltaqgħu ftit ġeddu naqra l-memorji. Preżenti għal din l-attività kien hemm fost l-oħrajn id-deputat Laburista Gavin Gulija.